Is-Segretarju Parlamentari tal-Anzjani Mario Gallia ma jispjegax kif l-anzjani ser jibbenefikaw mir-roħs fl-elettriku bil-lejl biss kif qed iwieqat il-Partit Nazzjonalista. Onorevoli, kif inti Segretarju Parlamentari tal-Anzjani sewwa kif ser jibbenefikaw l-anzjani mir-roħs li ħabbar il-Partit Nazzjonalista fil-kontijiet tad-dawlu l-ilma minħabba li dan ir-roħs ser ikun biss bil-lejl. Kif taf inti l-anzjani ġeneralment ikunu reqdin bil-lejl, allura tista' tgħidli b'mod prattiku kif ser jibbenefikaw minn dan ir-roħs l-anzjani li inti responsabbli għalihom? Naħseb il-roħs li ħabbarna se jibbenefika kulħadd minnu, inkluż l-anzjani. Grazzi. Sekonda, jekk important saqsik. Għandek mistoqsijiet? Għandi xi mistoqsijiet oħra ta' jekk jogħġbok. Michele Mario Gallia kien għalinna li stajna nsaqsu wara l-konferenza tal-aħbarijiet li kienet jindirizza ma l-ewwel mistoqsija ta' One News biddel femtu u għalinna li ma kienx disposti wieġeb għal mistoqsijiet ħlif b'email. Għandek mistoqsijiet fuq tas-servizz. Xi ħaġa separata fuq l-anzjani, però fuq xi ħaġa separata. Mela. Mistoqsijiet oħra bathom li email u wieġbek żgur. Bathom li email u wieġbek żgur. Iżda Mario Gallia għażel li jmur f'kamra waħdu mal-bqija tal-ġurnalisti ħlif ta' One News u wieġeb il-mistoqsijiet tagħhom. X'inhi problema però li tirrispondini issa? Jekk trid nista' nistennik barra. X'illum qed nitkellmu fuq das-servizz. Ma tistax titkellem fuq xi ħaġa oħra wara l-attività? Wara kwarta, lesta mill-kummenti li tal il-ġurnalisti l-oħra. Iżda Mario Gallia xorta baqa ma weġibx dwar jekk l-anzjani ikellmux dwar il-piżijiet tal-kontijiet tad-dawlu l-ilma, meta jkun qed iħabbad bib għall-kampanja elettorali tiegħu. Inti tagħmel id-door to door. L-anzjani jgħidulek x'pis għandhom bil-kontijiet tad-dawlu l-ilma? Bħala ġurnalista tal-One News, sibtek għandek iktar x'tagħmel fil-kampanja elettorali.